L-Aġenzija tal-Fruntieri tal-Unjoni Ewropea Frontex l-erba' żvelat filmat li juri l-mument meta żewġ tirġiel intlemħu f'wiċċ l-ilma. Dan kollu ġara tlieta meta nstabu l-immigranti f'nofs baħar fuq dingi wieħed minnhom kien tard wisq biex jingħata għajnuna kif instab bla ħajja. Frontex qalet li minnu fih ħafżat liċ-ċentru tal-Koordinazzjoni tas-Salvataġġ ta' Malta li mal-ewwel bagħtet helikopter fuq il-post. Minn hemmhekk żewġ għawwiema tniżlu fl-ilma biex jassistu l-immigranti u ma ddaħlu f'pajjiżna fejn dak li nstab mitluf minn sensi jindbat l-isptar materdi għal-kura, hekk kif jinstab f'qagħda kritika u maħsub li l-immigrant li nstab mejjed prova jixrob l-ilma x'aktarx ilma baħar li ma kienx tajjeb għax-xorb minħabba sħana qalila li qed tolqot il-madwar. Dan wara s-sigħat li qattaw fuq id-dingi konsegwenza li spiċċaw mingħajr ilma ħelu. Iktar tard Frontex lemħu 27 persuna oħra fuq dgħajsa separata u salvawhom mill-Mediterran. L-Organizzazzjoni Internazzjonali għall-Immigrazzjoni indikat li mill-bidu tas-sena s'issa daħlu madwar 39,500 immigrant fl-Ewropa, filwaqt li huwa stmat li ma' 840 persuna għerqu fil-Baħar Mediterran f'missjoni biex jaħarbu pajjiżhom.